L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħutjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marja dejjem Verġni, lill-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Christe Nitolbu. U Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekken lilu nnifsu. Imla l-fidili tiegħek b'ferħ qaddis u għatijena bla tmiem lil dawk li int ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Aħna ħatja kontra ħuna, għalhekk ġi fuqna dan il-awġ. Qarem il-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien ġie l-ġuħ fuq l-art kollha tal-Eġittu u l-poplu beda jgħajjat lill-Faragħun għall-ħobs. U l-Faragħun beda jgħid lin-nies kollha tal-Eġittu: Morru għand Ġuseppi u għamlu dak li jgħidilkom. U kien hemm il-ġuħ fuq wiċċ l-art kollha. U Ġuseppi fetaħ l-imħażen kollha u beda jbieħ lin-nies tal-Eġittu. U l-ġuħ baqa' jafas fuq l-art tal-Eġittu. U kienu jiġu l-Eġittu minn kull pajjiż għand Ġuseppi biex jixtru l-qamħ, għax il-ġuħ kien jafas fuq kull art. U waslu wlied Iżrael biex jixtru l-qamħ flimkien mal-oħrajn li kienu ġew ukoll, għax kien hemm il-ġuħ fl-art tal-Ghana. Ġuseppi kien il-gvernatur fuq il-pajjiż
u li kien ibih lin-nies kollha tal-art. U waslu ħut Giuseppi, inxteħħtu wiċċhom fl-art qudiemu. U Giuseppi ra lil ħutu u għarafhom, iżda ġib ruħu magħhom ta' barrani u kellimhom jibes. U ġabarhom il-ħabs għal 3 ijiem. U fit-tielet jum Giuseppi qalilhom: għamlu dan u tgħixu għax jien nibża minn Alla. Jekk intom nies sewwa, wieħed minnkom jibqa' magħluq fil-ħabs tagħkom u intom morru ħudu l-qamħ għal ġuħ f'darkom u ġibuli il-ħukom iż-żgħir. Imbagħad nemmen kliemkom u ma tmutux. U hekk għamlu. U bdew jgħidu lil xulxin: tassew aħna ħatja kontra ħuna, għax aħna rajna id-dieqa ta' qalbu u jitlobna ħniena ma tajniex widen, għalhekk ġie fuqna dan il-għawġ. U qabeż Ruben u qalilhom: ma kontx għedtilkom jien la tagħmlux ħsara lit-tifel u intom ma tajtux widen u issa demmu jrid jitħallas minna. U huma ma ntebħux li Giuseppi kien qiegħed jifhimhom għax bejniethom kien hemm interpretu. U hu dbiet minnhom u beka. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Assar ngħidu flimkien: ħadkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ħadkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Faħru lil mulej bid-daq ta' ċetra. Għannulu fuq l-arpa baxar kordi. Għannulu għanja ġdida. Doqqulu bis-sena u bleħen qawwi. Ħadkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Il-mulej ixejjen il-femiet tal-ġnus, ifixkel l-ħsibijiet tal-popli. Imma l-fema tal-mulej tiqpa' għal dejjem minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Ħadkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li ttamaw f-tieba tiegħu, biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ħadkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Nqumu bil-wieqfa l-Evanġelu. Is-saltna tal-Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelu. Il-mulej magħkom, qari mill-Evanġelju skont San Matteo. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ 12 il-dixxiplu tiegħu u tom is-seta fuq l-ispirti ħsiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. L-ismijiet ta' 12 l-apostlu huma dawn: l-ewwel Xmun jgħidulu Pietru u ħuh Indri, u Ġagbu ta' Zebedew u ħuh Ġwanni, Filippu u Bartilmew,
Tumas u Mattew il-Pubblikan, Ġagbu ta' Alfew u Taddew, Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota li imbagħad ittradih. Lil dawn it-tnax Ġesu bagħthom b'dawn l-ordnijiet. Taqbdux triq il-pagani u titħlux f'belt tas-Samaritani. Imma qabel xejn morru fitxu n-naċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Intom u sejrin xandru u għejdu li s-saltna ta' smewiet waslet. Il-kelma tal-mulej tifhir lilek. Grazzi, Eccellenza Aziz, President ta' Malta, surpreka tal-preżenza ta'kom fostna illum, il-President tal-Kamra, il-Ministru u l-Ministri tal-Gvern, merħba b'mod speċjali lil korp tal-Pulizija immexxi mill-Kummissarju tal-Pulizija. I would like also to greet and to welcome our friends from Germany, willkommen. Don't expect a homily in German because it would be a bit too much of a challenge for me, but I am very pleased with your presence today among us. I would like to greet the members of the Diplomatic Corps. Thank you very much for your presence. Naraw koll l-Avukat Ġenerali insellimlu tant mistednin distinti oħrajn. Nirringrazzjakom ħafna tal-preżenza. Spjegaw li m'għandniex rekruti għaliex kollha ġew ingaġġati qabel allura llum il-preżenza tagħna hija ftit imlaħalħa. Forsi minħabba sħana hija provvidenzjali wkoll. Xtaqt naqsam magħkom ftit sibijiet ispirati wkoll mill-kelma ta' Alla li għadna kemm smajna. L-ewwel qari huwa qari drammatiku ħafna. Jintroduċinna fil-qari ta' matul il-ġimgħa il-personaġġ ta' Giuseppi. Giuseppi wieħed mit-tfal ta' Ġakob. Wieħed miż-żarax Ġakob kif tafu kellu 12, il-wilt li saru 12 il-tribu ta' Ġakob jew ta' Iżrael għaliex li semmiħor ta' Ġakob huwa Iżrael. U kull wild ta' Ġakob ta' isem lil tribu lil familja li tnislet minnu. Giuseppi kien imbieħ minħutu minħabba lejra lill-Medjani li mbagħad bejgħuh lill-Eġizzjani. Imma Giuseppi il-mulej kien miegħu u laħaq gvernatur fl-Eġittu u f'mument ta' għaks kbir il-mulej nqeda bih biex jipprovdi l-ikel lil min kien biegħu, l-ikel lil min kien rid joqtlu mbagħad għamillu l-ikbar ħsara, biegħu bħala skjaf. L-istorja ta' Giuseppi hija ġust storja kommoventi għax naraw li l-inġustizzja m'għandix l-aħħar kelma fl-istorja tal-umanità. Il-mulej mod misterjus jippermetti l-inġustizzja. Kultant induru leħu ngħidulu għaliex. Għaliex tant innoċenti għandhom ibatu mod innoċenti. Anki jekk naraw l-ibħra ta' madwarna l-Mediterran, għaliex baħar tant sabiħ għandu jsir ċimiterju għal tant nies. Għaliex meta tara żgħażagħ ġuvni għandu jmut xebba għandha tmut minħabba overdose. Xi kliem għandi jien biex inkellem il-ġenituri tagħhom daw in-nies. Aħna rridu nemmnu anke l-istorja ta' Giuseppi tagħmlilna kuraġġ li hemm qawwa kbira fil-bniedem fl-umanità
U di ġejja wkoll bl-għajnuna tal-Alla li taf tbiddel ċirkustanzi diffiċli ħafna f'opportunitajiet ta' ġid. Huwa kommoventi ħafna li tara l-qalb ta' Giuseppi li ħem minnhom tibbies għal ħutu jwaddabhom il-ħabs, ma mbagħad meta jismagħhom jitkellmu bil-lingwa ta' missieru, bil-lingwa tiegħu stess, u qed jismagħhom jiddispjaċihom tal-li għamlulu mingħajr huma qegħdin jarfuh, iwarrab biex jibki waħdu. Kif tafu l-istorja tkompli li jibatlu il-Benjamin, il-ħuħ iż-żgħir, Ġakob, imma mbagħad ikun hemm rikonċiljazzjoni kbira bejn il-familja kollha. U Giuseppi jsir dan is-simbolu kbir ta' xi ħadd li antiċipa anke dak li għamel magħna Ġesu li għalkemm trattat ħażin isir għajn ta' ġid tas-soċjetà. Jiena nixtieq insellem ukoll membri tal-korp li fuq il-dover tagħhom jiġu trattati ħażin mill-kriminali, kultant mill-pubbliku wkoll, u li jrendi x-xogħol tal-korp mhux faċli. Jiena nixtieq infaħħar u ninkoraġġixxi l-ispirtu ta' ċiviltà li hemm fil-korp, l-ispirtu li għalkemm it-tentazzjoni tkun ħafna qawwija ma tirrispondix bl-istess tip ta' lingwaġġ jew bl-istess proporzjon ta' violenza. Il-korp m'għandux jaqsam mal-violenza, għandu bżonn il-forza biex iġib id-disciplina. Huwa forza u mhux violenza. U din hija t-talba tiegħi li kemm il-korp tal-pulizija u kemm l-armata jużaw il-forza biex jiddefendu l-ġid komuni u qatt ma jinżlu għat-tentazzjoni li il-forza issir violenza inġusta. Nixtieq ukoll nirringrazzja l-Alla tal-ħidma kollha li l-korp jagħmel kontra l-kriminalità, mod speċjali kontra l-kriminalità organizzata, mod speċjali il-kriminalità li qed tħassar tant familji tant żgħażagħ bil-pjaga tad-droga. Ħafna drabi aħna naraw id-djufija u n-negattiv u ninsew ngħidu grazzi tant ħidma. Importanti ħafna li l-korp ikompli jispeċjalizza fl-oqsma differenti tal-investigazzjoni u l-modi effikaċi biex jikkombatti l-kriminalità. Il-korp għandu bżonn mhux biss l-awtonomija minn kull poter ieħor tal-Istat, imma għandu wkoll bżonn il-mezzi biex ikun jista' jaqdi dmiru mill-aħjar li jista'. Aħna nirringrazzjaw il-korp tal-li minn dejjem kien preżenza li l-ċittadini iserraħlu l-moħħ. Aħna nawguraw li dan tradizzjoni qawwija u sabiħa tkompli. Il-korp mhux qiegħed biex jaqdi xi partit fil-poter, qiegħed hemm biex jaqdi liċ-ċittadini kollha. Qiegħed hemm biex il-ħarsien tal-liġi ikun garantit lil kulħadd bl-istess mod. U għalhekk jiena nitlob għalikom, mod speċjali qed nara ir-responsabbli tal-korp. Kont minnhom forsi niftakarhom anke f'xi kors tal-ethics, xi 20 sena ilu, forsi dawk diġà telqu l-kummissarju mbagħad jgħidli wara. Imma kienu żminijiet li ħallew frott inħoss jien meta fil-korp kien hemm enfasi li wieħed irid verament jimxi skont il-kodiċi ta' etika. L-issisin tagħha huma r-rispett tad-dinjità ta' kull persuna umana u fl-istess ħin tiggarantixxi ir-regola tal-liġi, ir-rule of law lil kulħadd. Jiena nitlob ħafna likom, nitlob għal dawk ukoll li ħallewna u li ħadmu fil-korp li qegħdin issa jieħdu l-premju li ħaħħom mill-ħnina ta' Alla. Nitlob għal dawk li setgħu weġġgħu fuq ix-xogħol u għall-familji tagħhom. Nitlob ukoll għall-uffiċjali l-ġodda biex ikomplu fit-tradizzjoni sabiħa li assiguraw is-sikurezza fil-pajjiż
l-ordni fil-komunitajiet tagħna b'qadi sħiħ lir-Repubblika ta' Malta li kif qalet il-President fl-indirizz tagħha lill-ogħla istituzzjoni tagħna il-Parlament, ir-Repubblika hija familja ta' ċittadini fejn kulħadd għandu jħoss li għandu l-istess drittijiet imma wkoll l-istess doveri. Nixtieq fisem il-Kummissarju Sur Lawrence Kutajjar, l-uffiċjali u l-membri kollha tal-Korp, nirringrazzja l-Eċċellenza tiegħek, Monsignor Arċisqof, li ġentilment aċċettajt li tmexxi din iċ-ċelebrazzjoni u l-messaġġ li wassaltilna f'din l-okkażjoni tal-203 anniversarju mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija. Għalkemm kif għadt inti l-katedral mhuwiex mimli, però żgur li inti tapprezza l-kwalità bħal Ġesu u mhux biss il-kwantità li kienu jimxu warah. Grazzi wkoll lis-saċerdoti konċelebranti li aċċettaw l-istedina tagħna biex jingħaqdu magħna llum. Lilek, Eċċellenza President tar-Repubblika u mistednin distinti,
Grazzi li onorajtuna bil-preżenza tagħkom. Sejrin ukoll issa nitolbu t-talba għal bżonnijiet tal-pulizija li tinsab lejn it-tmiem tal-quddisa wara l-innu li għadna kif kantajna. On behalf of the Commissioner for our distinguished guests, on behalf of our Commissioner, Mr. Lawrence Kutayer, officers and members of the Corps, I would like to thank His Grace the Archbishop for his homily on this occasion of the 203rd anniversary of the foundation of our police force. Many thanks to the priest who kindly accepted our invitation to join us today. To you, Your Excellency, the President of the Republic, and all our distinguished guests, our heartfelt thanks for honoring us with your presence today. We are now going to recite in Maltese the prayer for the police, which you can follow in your booklets in the English version at the end of the Mass. Jekk iġobkom inqumu bil-wieqfa. U Alla li tista' kollox is-seta kbira u bla tarf tiegħek iħadnu l-ħolqien kollu. Ħu ħsieb il-pulizija kollha u dawk kollha li dmirhom u li jaraw li l-liġi tkun imħarsa. Ħarishom il-perikli tar-ruħ u l-ġisem huma u jaqdu dmirhom. Tolbok tgħinhom iżommu t-toroq u l-familji tagħna moħħhom mistrieħ bil-lejl u bin-nar. Inħalluhom lok fi ħsiebek il-ħin kollu, għax dmirhom kultant jaf ikun perikolus. Għatihom is-saħħa, l-għajnuna u l-ħila neċessarja fil-ħidma li jkollhom jagħmlu kuljum. Alla maħbub, ħares il dawn l-irġiel u nisa qalbina bħarsin mis-seta bla tarf tiegħek u għamel li wara jkunu għamlu dmirhom jerġgħu jingħaqdu qawwija u sħaħ mal-iżiż tagħhom. Dan nitolbuh bi Kristu Sina. Nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna kbira nitolbuk mulej biex dejjem tatina d-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu nfaħruk bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.